Studenti bit-tir li jsiru veterinari issa għandhom iċ-ċans jistudjaw f'Malta. Għall-ewwel darba f'Malta, minflok jistudjaw f'postijiet madwar id-dinja, l-istudenti li jixtiequ jsiru veterinari jistgħu japplikaw għal kors fl-Istitut tax-Xjenza Applikata fi ħdan l-EMCAST. Bħalissa l-istudenti jinsabu fit-tielet ġimgħa tal-Master of Science in Veterinary Medicine li huwa akkreditat f'livell 7. Id-deputat prinċipal tal-Istitut ta' Teknoloġija u Xjenza Applikata, Ronald Kurmi, spjega li l-kors sar b'kollaborazzjoni mal-Università Awtonoma di Barcelona li fissira bħala waħda mill-aqwa skejjel fl-Ewropa li joffru korsijiet f'dan is-settur. Għamilna agreement magħhom biex aħna nkunu nistgħu noffru l-istess kurrikulu li huma joffru fi Spanja biex l-istudenti li jikkwalifikaw minn hawnhekk ikunu qed jilħqu l-kriterji tad-Direttiva Ewropea għall-veterinarji. Qal li qed jinbnew laboratorji ġodda tan-nekroskopija u tal-anatomija biex l-istudenti kemm jista' jkun ilestu l-kors f'Malta. Tnejn mill-istudenti, Lea Camilleri u Michela Aquilina, spjegaw għalfejn għażlu dan il-kors. Qed nitalmu naqra basics tal-biochemistry u anke qed nagħmlu xi laboratory work. Minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi, so nistab vera grata li nistgħu nistudjaw mid-dar. Kienet il-ħolma tiegħi minn meta kont żgħira u vera nħobb l-annimali u nixtieq nagħmel differenza f'dan is-settur f'Malta. Malcolm Borch, id-deputat direttur tal-Istitut tax-Xjenza Applikata, spjega li din is-sena applikaw 29 student illi minnhom intażlu 8. Il-kors huwa kors ta' 5 snin u fih numru ta' suġġetti relatati ma' annimali differenti, kemm annimali domestiċi, annimali tal-irtsizet, annimali eżotiċi, annimali li inrabbu ġeneralment fis-soċjetà tagħna. Hemm suġġetti vari minn nutrizzjoni, ovvjament hemm ħafna affarijiet relatati ma' mart, kirurġija. Spjegaw li l-EMCAST irnexxiela tikseb il-konċessjoni tal-isptar veterinarju f'Taqali u miex ġmielu x-xogħol biex jinbidel fi sptar għat-tagħlim u bekk l-istudenti ikollhom esperjenza fi sptar lokali.